L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-klim u l-emil nagħmlu dak li joġob lilek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. L-erf kollu ġej mill-mulej u qiegħed miegħu għal dejjem. Ramel il-baħar, tar ix-xita u jiem l-eternità min jista' jgħoddhom. L-għoli ta' smewiet, il-wisa tal-art, l-abbiss u l-erf min jista' jiflihom. L-erf kien maħluq qabel kollox u l-arfin bil-għaqal kien minn dejjem. Għajn ta' erf ikelmet Alla fl-għoli ta' smewiet u triqatu huma l-kmandamenti ta' dejjem. Il-bidu tal-erf lil min ġie marraf u l-eġbit tiegħu min jafhom. Lil min intwera tagħlim l-erf u min fehem il-kotra ta' triqatu. Wieħed hu għaref u hu ta' biża' kbir meta joqgħod fuq it-tron tiegħu il-mulej. Il-mulej innifsu ħalaq l-erf, raħ u qisu u xerdu fuq dak kollu li għamel. L-erf qiegħed ma' kull bniedem skont id-don tiegħu u qasmu lil dawk li jħobbuh. Il-kelma tal-mulej. Roddu il-mulej isaltan il-kobor libes. Flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa. Flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Iżomm sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqa fit-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dusija lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien. Flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt
u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu, Pietru, Ġakbu u Ġwanni niżlu minn fuq il-muntanja u ġew ħdejn id-dixxipli l-oħra. Rawhom b'kotra kbira ta' nies madwarhom u xi kittieba jitlewmu magħhom. In-nies kif rawh il-kol staġbu ħafna u ġrew lih biex isellmulu u staqsihom fuq ix qegħdin titlewmu magħhom. U wieħed mill-kotra qallu, Mgħallem, ġibtlek il-libni għax għandu spiritu mbikkem u kull fejn jaħkmu jsabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu jeżżes sin u jibbies. Qed lid-dixxipli tiegħek biex ikeġġuh minnu u ma kellhomx ħila. Qalilhom Ġesu, ja nies bla fidi, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom, ġibuli qudiemi u resqulu quddiemu. L-ispirtu malli lemaħ il-Ġesu beda jħabtu lawnu lem bir-rawa f'ħalqu. Xi kemm ilu jagħti hekk staqsa Ġesu lill-missieru, qallu min ċkunitu u sikwiet ġieli tafgħu fin-nar u fl-ilma biex jeqirdu. Imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa ejna u ħenna lina. Qallu Ġesu, jekk tista' kollox jista' jkun għal min jemmen. Missier it-tifel minnu fih beda jgħajjat u jgħidlu, jiena nemmen ejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Ġesu meta ra l-kotra tiżdied qedded bl-aħrax l-ispirtu ħażin u qallu, ja spirtu mbikkem u trux jien ordnalek oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt tiżjed. U fil-waqt li qabad jixeru jħabtu ħafna ħareġ minnu u t-tifel inxteħed għal-mejjed hekk li l-kotra tan-nies tgħid miet. Imma Ġesu qabdu minn idu u qajmu u waqaf fuq saqajh. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-disċipli tiegħu staqsew ħrasu rashom għaliex ma rnexxinniex inkeċċuh. Qalilhom, spirtu bħal dak ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-talba, il-karba li jagħmel dan ir-raġel lil Ġesu kienet ejna u ħenna lina. Dar-raġel kellu lill-ibnu illi kellu spirtu ħażin fih u kien hemmhekk flimkien mal-kotra tan-nies u d-dixxipli u qegħdin anki mal-kittieb hemmhekk jitkellmu u Ġesu wasal kien għadu kif niżel mill-muntanja ta' trasfigurazzjoni u jarhom hemm u dar-raġel ħareġ mill-folla u qallu biex jgħin lit-tifel billi ineħħi minnu l-ispirtu ħażin. Kien diġà tkellem mad-dixxipli ma dawn ma rnexxilhomx u għalhekk imur fuq Ġesu. U li Ġesu jgħidlu imma inti jekk tista' tagħmel xi ħaġa ejna u ħenna lina. Hija karba, hija talba li ġejja minn qalb muġuwa. Għax aħna nafu illi dat-tifel fil-fatt dan ir-raġel naħseb għax nibnu kien bniedem illi bata ħafna u minħabba fih bata wkoll missieru. Dan l-ispirtu ħażin ħabtu ħafna.
U li Ġesu jgħidlu jekk tista' illa li xu kien diġà prova d-disċipli tiegħu dan ma rnexxilhomx. U allura qal lil Ġesu qallu jekk tista'. Ġesu jgħidlu jekk tista' kollox jista' jkun għal min jemmen. Isu ħadha bi kbira li qallu jekk tista'. Imma mbagħad il-missier mal-ewwel beda jgħajjat u jgħidlu jiena nemmen għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Innutaw il-bidla li seħħet f'dan ir-raġel, il-missier, li għal-bidu meta resaq lejn Ġesu, resaq lejh biex jgħid ħanieħu ċans. Nipprova dan issa, ma rnexxilhomx id-disċipli u nara jista' xu. Imma Ġesu għenu biex minn hemm jersaq lejn fidi iktar qawwija. B'mod li jagħmel dik l-istqarrija sabiħa jiena nemmen għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. U nafu li Ġesu wara din l-istqarrija tal-fidi lil dal-bniedem ifejqu, lill-iben dal-raġel ifejqu, ineħħi minnu l-ispirtu ħażin u nixtieqkom tinnutaw hekk żewġ affarijiet Ġesu hawnhekk l-awtorità li hu kellu din l-awtorità li ordna li l-ispirtu ħażin biex jitlaq ikeċċieħ. Ma fl-istess waqt ukoll hemm dik l-imħabba kbira li hu juri lejn dan li qed ifejjaq. Fil-fatt l-Evanġelu jgħid qabdu minitu u qajmu u waqaf fuq saqajh. L-awtorità msieħba ma' mħabba kbira li turi ruħha propju f'dawn l-azzjonijiet ta' Ġesu. U nitnutaw ukoll il-kuntrast kbir bejn dal-ispirtu ħażin li ħlef sara m'għamilx, l-Evanġelu jgħid minn xkunitu u hawnhekk ħabtu ħafna, tant li ħabtu ħafna anki biex ħareġ u l-Evanġelu jgħid illi dan it-tifel xteħed għal-mejjet hekk li n-nies ħasbu li miet. U l-kuntrast ma' Ġesu li dejjem jagħmel il-ġid kull fejn ikun u li wera din l-imħabba kbira biex jagħti lura lil dan id-dinjità u jerġa' jagħtih il-ħajja għax għalih Ġesu kull ħajja hija għażiża. Sax nitalmu minn din il-ġrajja għalina l-ħajjitna. Nsemmi żewġ affarijiet l-ewwel nett il-qawwa tal-fidi. L-ittra lill-Lut tgħid il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. U propju hekk il-fidi. Hawnhekk Ġesu ifejja wara il-fidi, l-istqarrija tal-fidi ta' dan ir-raġel. Hija il-fidi illi tgħinna nimxu quddiem f'ħajjitna u tajjeb li nagħmlu it-talba sabiħa, nagħmluha spiss it-talba sabiħa ta' dan raġel. Jiena nemmen mulej għejni fil-fidi nieqsa tiegħi. U flimkien ma' hekk ukoll Ġesu notaw illi meta mbagħad jidħol id-dar u jkellmuh id-disċipli ras imbras jgħidilhom spirtu bħal dak ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb. U lek Ġesu jurina il-qawwa tat-talb għax it-talb lilna jiftaħna għal mulej biex jidħol fina u bil-qawwa tiegħu anki jeħlisna minn dak li jfixkilna.
fil-ħajja tagħna mill-ispirtu ħażin fil-ħajja tagħna. Jew nitolbu l-mulej illum nitolbuh biex isaħħaħ il-fidi dgħajfa tagħna u nitolbuh ukoll biex jgħinna fit-talb f'qajjar tagħna ħalli aħna jkollna tassew f'ħajjitna kif jixtiequ minna dan l-ispirtu ta' talb. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli twassal il-bċarat tajba ta' mħabtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex teħles minna kull spiritu ħażin illi jfixkinna fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-dijat tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu llum għall-persuna wkoll li qed tagħmel operazzjoni serja dal-għodu biex mulej jagħtihom il-koll l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vittmi tat-terremot fit-Turkija u fis-Sirja għal dawk kollha li għaddejjin mid-batija minħabba din it-traġedja u nitolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin b'xi mod jew ieħor joffru l-għajnuna tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-vjolenza, l-mibeda, l-gwerra u nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja
biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għaxek il-ġieħ li natuk ma jżid lek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu sidna. Għalek nissieħbu maqtija tal-anġlu f'ferħ kbir infaħruk untennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn Amma Jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim Qazza u Malla Marija ma' San Ġusep, ma' l-apostol qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, naddaħanix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennanina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennanina.
ħaruf tal-laq li tneħħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-la danu li jneħħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna ħlisejna wieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba l-sitna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dumietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa
ونبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet, neħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfridna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, naddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو. قديسة مريم ملك لبالينا متنبين إسا في السيات الموتانا أمين. جلوريا المسير واللبن والسبيرتو السانتو. كيف كمل بدو إسا وديم ويبقى الديم تديم أمين. Maria Santissima, urina l-intijomna, għaliki isma taltana ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment l-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgħidda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna Frinna nitolbuk nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. mulej.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.